Se jkun obbligatorju b'liġi li l-professjonisti li jaħdmu mat-tfal ikunu legalment marbuta li jirrapportaw kull abbuż fuq it-tfal. Fil-liġi l-ġdida dwar it-tfal qed jiġi propost li jidħlu kunċetti ġodda fosthom l-adozzjoni ta' tfal li jkunu fosterjati għal aktar minn 10 snin. Bidla oħra importanti dwar il-care orders u l-kustodja ta' tfal li mhux se jibqgħu aktar fir-responsabilità tal-Ministru iżda tal-Aġenzija Appoġġ jew tal-kapijiet tar-residenzi li jgħixu fihom it-tfal. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula tħabbru d-dettalji tal-liġi l-ġdida, il-konsulent legali Andy Ellul qal li d-deċiżjonijiet se jibdew jittieħdu minn nies li jkunu qegħdin jieħdu ħsieb ta' kuljum l-tfal. Il-Ministru issa mhux ħajjaqpa' jassumi kura kustodja ta' dawn il-minorenni imma ħatkun fidejn residential homes l-appoġġ foster carers jew next of kin. L-avukat Ellul spjega li l-liġi se tagħti rimedji ġodda li jipproteġu tfal abbużati jew abbandonati bl-introduzzjoni ta' 5 ordnijiet ta' protezzjoni ġodda f'każijiet ta' emerġenza, kura, supervizjoni, trattament jew tneħħija. L-aktar punt importanti f'din il-liġi huwa li issa mhux qed nitkellmu biss fuq care order, qed nitkellmu fuq diversi ordni ta' protezzjonijiet. Jiġifieri meta għandek minorenni li qed jiġi appużat, mhux bil-fors nirrikorru għal care order u nieħduh, imma pereżempju għandek ir-removal order fejn joħroġ il-ġenituri, għandek it-treatment order fejn jingħataw kura l-ġenituri, għandek supervision order fejn il-minorenni jingħata attenzjoni u għandek imbagħad il-care order. Għall-ewwel darba wkoll se jinfetaħ ċentru terapeutiku għal minuri b'imġieba diffiċli fejn ħajġu mogħtija terapija għal żmien li jiġi stipulat mill-qorti li għandu fidejh l-iskrutinju u l-approvazzjoni tal-azzjonijiet f'dan ir-rigward. Din il-liġi daħħal ukoll żewġ direttorati ġodda, wieħed għal Child Protection u l-ieħor għal Looked After Children, daħħalna l-kunċett ta' Therapeutic and Secure Center, daħħalna l-kunċett ta' appell minn kull deċiżjoni li tingħata ta' dan lat. Il-Ministru Michael Falzon qal li l-liġi li għaddiet mill-Kabinett se ssaħħaħ il-vuċi ta' tfal f'sitwazzjonijiet u momenti fejn ħajjet it-tfal tista' tkun milquta minn fatturi li ma jistgħux jikkontrollaw. Dr. Falzon qal li l-liġi se tkun miftuħa l-konsultazzjoni pubblika sal-aħħar ta' Lulju. Issa se jinfetaħ perjodu ta' konsultazzjoni pubblika. Enfasizza li l-interess prinċipali għandu jkun dak ta' tfal sabiex il-vuċi tagħhom issir aktar soda.